Matul ix-xahar ta' Awwissu l-Air Malta reġistrat żieda ta' 35% fil-ġar tal-passiġġiera meta mqabbel mas-sena li għadda. Statistika pubblikata mill-Air Malta turi li f'Awwissu l-ajruplani tal-Air Malta ġarru kważi 250,000 passiġġieri minnu lejn Malta. F'kummenti ma' One News, il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega kif dan it-tkabbir huwa frott tal-ħidma u inizjattivi li għamlet il-linja tal-ajru tul dawn l-aħħar xhur. Dan permezz ta' rotot ġodda u destinazzjonijiet ġodda. Aħna nilqgħu b'mod pożittiv ħafna dan it-tkabbir, il-sales drive tal-Air Malta u l-fatt li daħħalna numru ta' rotot ġodda u anki frekwenzi ġodda qed taħdem u aħna kburin ukoll li l-Air Malta issa tikkontribwixxi għat-tkabbir fit-turiżmu li kellna f'pajjiżna. Fis-sitt xhur li ġejjin, flimkien mal-Chairman u CEO l-ġdid, se nkunu qegħdin nagħmlu an Operational Transformation Program biex insaħħu l-on-time performance tal-airline, induru l-proċessi kollha u nastabilizzaw l-operat. Barra minn hekk matul ix-xahar ta' Awwissu kien hemm mal-11,000 passiġġier li użaw is-servizzi tas-suq il-ġdid li nediet l-Air Malta permezz ta' titjiriet minn Sqallija għal Vienna u Londra. Il-Ministru Mizzi qal li f'kuntrast ma' snin preċedenti il-qagħda finanzjarja tal-linja tal-ajru hija waħda pożittiva u l-ħidma kontinwa qed tkompli ssarraf għal aktar progress. Biddilna ħafna tul dawn l-aħħar snin, fatt pożittiv ħafna kien li r-revenue żdied ħafna. U l-35% tkabbir fil-passiġġieri f'Awwissu juri wkoll li r-revenue qed jaħdem ħafna. Qed nikkontenjaw il-cost base, qed infasslu strateġija biex inbidlu il-flotta tagħna kollha fit-3 snin 4 snin li ġejjin u jkollna ajruplani moderni u ikkonfigurati għal ħtiġijiet tal-Maltin u l-Awċin. Mixi biġmilu wkoll is-separazzjoni tal-ground handling mill-kumplament tal-Air Malta li naħseb huwa pass pożittiv ħafna wkoll. Dwar il-kwistjoni mal-piloti, il-Ministru qal li hemm diskussjonijiet kontinwi bejn il-partijiet konċernati u la darba jintlaħaq qbil fuq ċertu kwistjonijiet se jkun hemm aktar stabbiltà li se tkompli twassal għat tkabbir tal-Air Malta. Dil-ġimgħa se jkun hawn meetings oħrajn mal-pilots. Jiena naħseb ċert li il-piloti u l-komunità kollha tal-Air Malta ħaddiema kollha li xtaqt nirringrazzjahom huma kollha kuntenti bit-tkabbir u l-figuri li qed ninħabbru. U importanti issa li naslu fi qbil fuq issues importanti bħal dak tar-rostering u issues oħrajn. La darba dan iseħħ ikonna stabilità biex inkunu nistgħu nkabbru.